Fl-aħħar 5 snin saru medja ta' kważi 1900 rapport fis-sena mad-Direttorat tal-Protezzjoni tat-Tfal. Madankollu kienu biss medja ta' kważi 7% li spiċċaw taħt il-lenti tal-qorti. Iċ-ċifri miksuba minn TVM News juru li x-xogħol ewlieni ta' Child Protection huwa li l-ulied jibqgħu jitrabbew mal-familja jekk ikun fl-aqwa interess tagħhom. Ir-raġunijiet li għalihom l-ulied jinħarġu mid-dar tal-familja huma bosta, fosthom ambjent abbuż fiżiku, sesswali jew emozzjonali. Magħhom it-traskuraġni, l-abbandun fit-trobbija u umma missier mirkuba mill-vizzi, fosthom droga, xorb u lob tal-azzard. Fl-aħħar jiem dikjerazzjonijiet ta' tal-lega li tfal ittieħdula bla raġuni ta' xejn ġabu reazzjoni minn bosta. Mingħajr ma daħal fil-mertu tal-każ, il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti innota li l-liġi tal-protezzjoni tal-minuri hija ċara. Il-prinċipju illi jmexxi il-ħidma kollha f'dawn il-każi delikatissimi huwa x'inhu fl-aqwa fl-aħjar interess tat-tfal. Spjega kif ir-rapporti kollha li jitlu għand id-direttorat iridu jiġu investigati bil-fors u għamilha ċara wkoll li mhumiex is-social workers li jieħdu tfal. Il-ħaddiema soċjali, ir-rapport tagħhom mhux jien irrid nemmnu, mhux id-direttur tagħhom irid jemmnu. Trid temmnu l-qorti. Is-Sur Grixti sostna li għalkemm il-care order spiss jagħmlu l-headlines fl-aħbarijiet, jeżistu wkoll ordnijiet oħra bħal ordnijiet ta' emerġenza, ta' supervizjoni u provviżorji. Spjega li bħalissa hemm 94 każ pendenti quddiem il-qorti u saħaq li l-każijiet urġenti nataw priorità assoluta. Il-maġġoranza biex ma ngħidlekx dawk il-każijiet kollha li qegħdin fuq il-waiting list huma ta' inqas urġenza. U fil-maġġor parti tagħhom huma dal-każijiet fejn għandek is-separazzjoni bil-banda. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni li taħta jaqa' id-Direttorat ta' Child Protection reġa' sostna li ordni ta' ħarsin dejjem tkun l-aħħar soluzzjoni wara li jkunu saru l-isforzi kollha possibbli biex il-familja tingħata l-appoġġ meħtieġ. Inkunu provajna naħdmu mal-familja, inkunu provajna nagħtu kull forma ta' appoġġ li nistgħu lill-familja u aħna għandna s-servizzi kollha, ġifieri jekk il-problema pereżempju ħanajt nġeneralizza, hija alkoholiżmu. M'għandek bżonn tmur imkien għax aħna ħanqabduk mal-aġenzija setqa u ħatajdlek ħatejnek biex inti jekk għandek il-vizzju u d-dipendenza fuq ix-xorb żejjed l-alkoholiżmu ngħinuk toħroġ minnha. U enfasizza li liġi tat il-possibilità ta' appell f'kull stadju tal-proċeduri u allura familji li jħossuhom trattati inġustament għandhom id-dritt iqajmu l-oġġezzjonijiet tagħhom u jfittxu rimedju legali f'kull stadju tal-proċeduri.